ICOMOS, l-organizzazzjoni internazzjonali li ħabrek biex jipproteġi s-siti storiċi u l-monumenti, hija tal-fema li f'Malta l-bini storiku qed jinqered brata maġla għax hawn nuqqas ta' governanza tajba li mhix tassigura il-protezzjoni tagħhom. Fil-laqgħa annwali ġenerali li saret Malta xi ġimgħat ilu, il-Kunsill Internazzjonali tal-Monumenti u s-Siti għal Malta, ICOMOS Malta, iddiskuta s-suġġett u ħareġ b'dawn it-tliet konklużjonijiet. Il-qagħda li jinsabu fiha s-siti storiċi ġejja minn nuqqas ta' governanza tajba u għalhekk iħeġġu lill-awtoritajiet nazzjonali biex jindirizzaw il-problema. Talbu biex il-modelli ekonomiċi li qed jitħadmu f'Malta jerġgħu jiġu evalwati għax skont li ICOMOS mhumiex iħarsu fit-tul. Ħeġġew lill-awtoritajiet sabiex kull darba li xi element mibni tal-istorja Maltija ikun fil-periklu jieħdu azzjoni immedjata u effettiva. Il-Kunsill Internazzjonali tal-Monumenti u s-Siti hija organizzazzjoni internazzjonali mhux governattiva li tħaddan fiha professjonisti dwar il-wirt kulturali li jispeċjalizzaw fil-konservazzjoni ta' postijiet ta' valur kulturali u li huma dedikati għal konservazzjoni tas-siti u l-monumenti storiċi dinjin.